Rabta storika li tmur lura għall-ewwel ġurnata tal-Belt Valletta. Hekk il-kuratur ta' Heritage Malta Kenneth Kassar spjega r-relazzjoni bejn il-Belt Valletta u l-Ordni tad-Dominikani. Relazzjoni li hija esposta f'wirja fil-kunvent u żewġ oratorji tal-Knisja ta' Santa Maria to Porto Salvo u San Dominku fil-Belt. Is-Sur Kassar spjega kif il-kavallieri ma kellhomx f'moħħhom li jibqgħu f'Malta, imma il-Papa Dominikan Piju V rid jikkonvinċihom mod ieħor. Tantu hekk illi joffra l-għajnuna sħiħa tiegħu kemm f'termini ta' flus għaliex bat 30,000 fjorin kif ukoll bat lil Francesco Lapparelli li kien l-enġinier tiegħu prattikant biex jibda l-bini tal-Belt Valletta. Tul il-bini tal-Belt Valletta, id-Dominikani kienu jaqsmu ta' kuljum mill-birgu biex jagħtu l-appoġġ tagħhom lil madwar 4,000 bennej involuti fil-bini tal-Belt. Eventwalment saret talba biex ingħataw post permanenti fil-Belt fejn baqgħu anke fl-ar żminijiet, inkluż il-pesta tal-1813. Tantu hekk li membri patri Dominikani wkoll sfaw vittmi propju tal-pesta. B'rikonoxximent ta' din il-ħidma il-Knisja ta' Santa Maria tal-Porto Salvo San Dominku f'1116 ġiet dikjarata bażilika minn Papa Piju VII. Fil-fatt din kienet l-ewwel knisja f'Malta li ġiet iddikjarata bħala bażilika, it-tmien waħda madwar id-dinja u t-tielet barra minn Ruma. Bħal ħafna ordnijiet l-arti kienet importanti u l-Knisja hija meqjusa minn uħud bħala Mużew tal-Arti ta' Giuseppe Cali. Fil-wirja dawn u ħafna iżjed dettalji, inkluż dwar il-fratellanzi mwaqfa hawnhekk li fost l-oħrajn kienu jieħdu ħsieb lil dawk ikkundannati għal mewt, kif ukoll il-ġrajja interessanti ferm ta' Padri Ottomano bil-ktieb tiegħu tal-Liturġija Kattolika miktuba bl-Arbi. Kassar temm jgħid li r-relazzjoni bejn il-Belt u d-Dominikani għadha ħajja ferm u wieħed jista' jinnuta kemm fil-wirja imma anke fil-festa ta' San Dominku iċċelebrata din is-sena fil-5 ta' Wissu. Din il-wirja miftuħa kuljum sas-7 ta' Ottubru bejn l-10 ta' filgħodu u l-4 ta' wara nofsinhar.